Intervistata waqt il-programm NetLive il-kap eżekuttiv ta' Chamber of SMEs Abigail Aġus Mamo spjegat kif l-għoli tal-ħajja qed jaffettwa wkoll in-negozji, sitwazzjoni li hija preokkupanti għal konsumatur daqskemm hija għal min ibih, sitwazzjoni li qed toħloq inċertezza. L-prezzijiet tal-prodotti tagħhom qed jogħla b'mod inkontrollabbli. Jiġifieri huma nkwitati kemm jista' jkun jibqgħu jolew dal-prodotti. Kemm għandi ċertezza li once li jaslu li ħansib min jixtrihom daw il-prodotti, mhux kulħadd ibih affarijiet essenzjali, ġifieri inti tixtieq li r-rota tibqa' għaddejja, imma taf fil-verità li meta kollox qed jogħla jista' jkun il-konsumatur ma jkollux dik il-konfidenza li jibqa' jixtri li joqgħod daqsxejn paslura. Matul din l-intervista Aġus Mamo esprimiet diżappunt għal mod ta' kif il-banek qed jitrattaw lin-negozji b'mod partikolari fi żmien fejn diġà ħadu daqqa wara l-oħra u sabu diffikultajiet enormi minħabba l-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna. Burokrazija, charges, blamment, customer care down the drain sfortunatament mill-banek. L-banek suppost huwa il-partner ewlieni tan-negozju biex inti saħħek biex inti tagħmel suċċess. Jiġifieri qed nipprova nikkomunika frustrazzjoni, qed nipprova nikkomunika diżappunt u ovvjament għandhom concerns differenti f'livelli differenti kif diġà semmejna kif semmejt inti li tibda minn sempliċiment opening an account li tul il-ħajja tiegħek mal-bank charges il-ħin kollu diħlin, tipprova tkellem il-bank u ma jirnexxilekx tagħmel kuntatt mal-persuna li jkollok bżonn, sistemi arkajiċi u ineffiċenti li inti trid tispiċċa tħallas għalihom mi sitwazzjoni faċli xejn li inti taċċetta. Abigail Aġus Mamo spjegat kif il-banek għandhom il-kriterji tagħhom dwar jekk jiftħux kont bankarju għall kumpanija. Kull bank għandu kriterji differenti u mhux kull kumpanija tkun aċċettata biex tiftaħ kont. Dan qed iwassal għal sitwazzjonijiet fejn klient ma jifdallux għażla jew li qar minn hekk jispiċċa mingħajr kont bankarju ma jkunx jista' jopera in-negozju kif xtaq. Li qed jiġri li bażikament inti tapplika tintalab pataflun dokumenti li inti ddum tiġbor, ovvjament hemm l-aspett regolatorju, aħna naħsbu li dan l-aspett qed jiġi eżaġerat sfortunatament, imma ejja ngħidu li kieku wasalna sal-aspett regolatorju hemmhekk wieħed jasal li jifhem u jasal li jieħu paċenzja. Imma once li inti tagħti dawn id-dokumenti li inti titħallas 6 xhur, li inti titħallas 9 xhur u ma tingħatax risposta, trid tipprova tagħmel komunikazzjoni biex tara fejn waslet l-applikazzjoni tiegħek. Aħna dejjem qegħdin ngħidu daw ikunu f'sitwazzjoni li daw fetħu negozju pereżempju jew inkella ħajibdew attività ġdida u din l-attività ma tistax tibda mingħajr dal-bank account. Jiġifieri inti 6 xhur, 9 xhur jekk tħall f'commitments ta' kirjiet u affarijiet jekk qegħdin ngħidu l-ewwel jibda mill-bank account għax garanzija m'għandek li ħadd jieħdu. Ġifieri wara żmien kollu inti tistenna ġieli tirċievi refusal letter u qas ikollok ġustifikazzjoni xierqa. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji spjegat li din hija waħda mill-ikbar problemi li qed isibu n-nies fin-negozju. Din qed twassal ukoll biex pajjiżna jiġi klassifikat ħażin fuq il-listi tal-pajjiżi l-iktar faċli biex tiftaħ negozju u għalhekk qed jintilef ħafna investiment. Aġus Mamo stqarret li wieħed jispera li mill-aktar fis possibbli ikun hemm intervent mill-policy makers biex kif wedu fil-manifest elettorali kulħadd ikollu dritt għal kont bankarju.